L-għada li ħabbar kif avviż legali se jkun qiegħed jagħmilha obbligatorja li pagi jiddaħlu direttament fil-kont bankarju tal-ħaddiema u ma jibqgħux isiru iżjed bi flus kontanti. Il-Prim Ministru Roberta Bela tenna li din ir-riforma għandha għan wieħed dik li ssaħħaħ il-qagħda tal-pagi tal-ħaddiema. Dan qal waqt li kienet jiġi mistoqsi mill-ġurnalisti dwar ir-reazzjoni ta' bosta għal din ir-riforma fejn uħud taw xifmu li f'każ ta' servizzi wieħed ma jistax iħallas aktar bi flus kontanti jew cards bħal Revolut. Kien hemm spin li nifhem minn fejn ġiet, nifhem illi kien hemm sfumaturi folots min-naħa ta' nies li appartjenu qrib l-oppożizzjoni li pruvaw jagħtu l-interpretazzjonijiet tagħhom differenti. Dik ir-riforma se ssir għal wieħed biex insaħħu il-qagħda tal-pagi tal-Awċin u tal-Maltin. Il-Prim Ministru saħaq kif kien hemm min qiegħed iħaddem ħaddiema barranin u jagħtihom paga inqas milli suppost, ħaġa li waslet biex min iħaddem iqabbad miegħu barranin u mhux Maltin jew Awċin u għalhekk din se tara issa li jissaħħu l-pagi. Hawnhekk kellu messaġġ ta' serħan il-moħħ lil ħaddiema. Nagħti serħan il-moħħ sħiħ lil min jista' jkun jgħid f'dawn is-sitwazzjonijiet li mhux se jinbidel xejn ħlief li tiżdied il-protezzjoni tal-ħaddiem. Lil min prova jivventila x'argument li se nagħmlu xi witch hunt kontra n-negozji, gid boħra dil-miżura hija biss intiża biex insaħħu il-protezzjoni tal-ħaddiema Awċin u Maltin u ta' dawk il-barranin ukoll li qegħdin b'mod regolari ġewwa pajjiżna. Dr. Bela tenna li kull ħaddiem irid jitħalla jingħata l-paga fis-sħiħ li bil-liġi hija dovuta lilu. Sa dan it-tant mistoqsi dwar l-allegazzjonijiet brabta mal-ħruġ ta' eluf ta' karti tal-identità folots lil ħaddiema barranin li ma' allegazzjonijiet saru minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista fosthom Jason Azzopardi u li ġew miċħuta mill-Aġenzija nifisha, il-Prim Ministru kien ċaru sejjaħ iċ-ċifri bħala gidba. L-ewwel nett tal-ID cards ta' 18,000 ID card hija gidba u qed nistieden lil min għamela qed ngħid ħanamilha b'mod ċar. Ċifra ta' 18 li semmiet hija gidba illi hija gidba u min għamilha irtira lura minnha. Dak biss nista' ngħidlek.